Is-Segretarjat Parlamentari Malti għas-Saħħa qed josserva mill-viċin is-sitwazzjoni tal-Ebola u qal li s'issa jidher li r-riskju għal Maltin li jivvjaġġaw jinsab baxx ħafna. Minkejja dan qiegħed jingħata wkoll parir dwar vjaġġar minn u lejn pajjiżi affettwati li tinsab fuq is-sit tas-Segretarjat. It-tobba rċevew informazzjoni dwar il-proċeduri relevanti filwaqt li l-ajruport u l-portijiet ingħataw istruzzjonijiet biex jinfurmaw lill-awtoritajiet ikkonċernati dwar nies ma jifilħux li jkunu qed jivvjaġġaw. Intant dwar meta immigranti irregolari jaslu bid-dajes, diġà teżisti proċedura li jkunu eżaminati għal sintomi ta' mart infettuż. Id-Dipartiment tas-Saħħa qed itejjeb żewġ kmamar fl-Infectious Disease Control Unit fl-Isptar Mater Dei biex isaħħaħ il-pjan ta' kontinġenza jekk ikun hemm xi każi suspettużi. Din il-marda qerrieda diġà ħallit iżjed minn 670 persuna mejta fil-kontinent Afrikan. L-Ebola li nfirxet dan l-aħħar hija tat-tip żgħir Ebola virus u storikament għandha l-ogħla rata ta' mwiet meta kkumparata mal-erba' tipi l-oħra tal-Ebola. Minkejja li x-xjentisti ilhom jafu b'din il-marda mis-sebgħinijiet, l-ebda tip ta' kura ma kienet żviluppata. L-unika trattament huwa li l-persuna tinżamm idrata bħal kwalunkwe każ ieħor ta' deni. L-Ebola tinxteret permezz ta' kuntatt ma' fluidi tal-ġisem ta' persuna li tkun diġà infettata. Din is-sena il-marda kienet l-ewwel irrappurtata fi frar fil-Ginea u nxterdet lejn il-Liberja u Sierra Leone. Barra minn hekk, raġel li kien ma jiflaħx fuq titjira mill-Liberja għan-Niġerja allarma lill-uffiċjali tas-saħħa pubblika hekk kif huwa miet b'kawża tal-Ebola. Il-Liberja lqet il-maġġoranza tal-fruntieri tagħha filwaqt li ajruporti fin-Niġerja qed jeżaminaw passiġġieri għal sintomi tal-Ebola. Dawn jinkludu deni u ġeħ ta' ras u ġeħ fil-ġogi, nuqqas ta' aptit, problemi respiratorji u ġeħ fil-grizmejn. Fi stadji avvanzati tagħha, l-Ebola twassal għal diareja, remettar u emorraġija interna.